Waħda mill-pjattaformi ta' investiment diġitali użati fid-dinja finanzjarja, il-pjattaforma Premium ħabbret li settem kull forma ta' negozju li għandu x'jaqsam ma' Malta wara li pajjiżna ġie mniżżel fil-lista l-griża tal-FATF. Premium qalet li mhux se taċċetta l-ebda flus ġodda fuq il-pjattaforma tagħha għal negozji eżistenti brabtiet ma' Malta u li se tkun meħtieġa due diligence aktar b'saħħitha. Skont il-Gazzetta Malta Today, il-kumpanija qalet li kull kont li fih ikollu fondi minn Malta se jkun ifriżat u insistiet li dawn ir-rekwiżiti dejjem japplikaw meta Premium issir konxja li pajjiż jiżdied fil-greylisting. Il-pjattaforma Premium tintuża minn aktar minn 500,000 investitur sabiex ikunu jistgħu jenalizzaw assi ta' investimenti. Din l-azzjoni ta' Premium qed tinkwieta mhux ftit lil diversi persuni fl-industrija minħabba l-fatt li aġenti oħrajn jistgħu jagħmlu l-istess bħal din il-kumpanija. Kemm il-greylisting kif ukoll azzjonijiet bħal dik ta' Premium qed joħolqu perċezzjoni li tista' tipprojbixxi investimenti futuri f'Malta. Dan kollu jkompli żdied ma' tħassib dwar id-deċiżjoni tal-FATF, deċiżjoni li se taffettwa lil kulħadd. Il-Financial Action Task Force hija istituzzjoni ta' reputazzjoni fuq livell dinji meqjusa bħala assis kontra l-ħasil tal-flus. Malta kienet greylisted fil-25 ta' Ġunju li għadda u fil-vot tal-greylisting kienu parteċipaw mal-200 ġurisdizzjoni. Apparti din id-daqqa riċentement skoprejna wkoll li anke l-kunċett ta' Blockchain Island sfaxxa kompletament b'riperkussjonijiet kbar għal futur tal-istudenti żgħażagħ.